it-tweġiba dak li staqsejt bqajt ma tajtilek qatt. It-tweġiba dak li staqsejt baqgħet f'moħħi meta l-ħadd. Għax issa x-xemx qiegħda tfittx minn wara l-blat u l-baħar qed iħoll il-forom li pinġejna fuq ir-ramelax. L-istorja tagħna ħbejnija taħt it-trab u għal xejn ifittxuha. L-istorja tagħna issa saddet biżmien u għal xejn niftħuha. It-tweġiba dak li staqsejt ma nista' ninsiha b'xejn. It-tweġiba dak li staqsejt għalu ilek dawn l-għajnejn. Għax issa x-xemx qiegħda tfittx minn wara l-blat u l-baħar qed iħoll il-forom li pinġejna fuq ir-ramelax. L-istorja tagħna ħbejnija taħt it-trab u għal xejn ifittxuha. L-istorja tagħna issa saddet biżmien u għal xejn niftħuha. Is-silenzju skur ma jtebbax, ir-rad skur ma jfaqqax u l-firda skur ma tweġġax. Daqs it-tweġiba għal dak li staqsejti. L-istorja tagħna għalaqnilha l-bib u rmejna l-muftiħ. L-istorja tagħna kiswirnija ġoli żgħar u keffinija biss. Il-firda skur ma tweġġax. Daqs it-tweġiba għal dak li staqsejt. Corazon, kanzunet oħra bil-Malti ta' Oġbet, Corazon hekk. illum ħafna. Inti askoltaw għax dan il-weekend jien ħadsem fil-festival tal-Anja tal-Poplu. Konsensaqsi, Din il-kanzunetta, festival. il-festival għal-qalbi ħafna, għaliex jiena rajt Tirbaħt. il-bidu, rbaħtu tliet darbit. Ġifiri, Imma huwa festival li jekk jafna fil-bidu tiegħi, ġifieri vera huwa festival kemm għal-qalbi. kellek żmien darba l-ħadsem? Kont kelli xi 19 le, inqas, xi 18 sena. Insomma, xi 6 snin ilu, ġifieri biex tikkalkul. Il-bidu tal-karriera tiegħek tal-kanti, su minn hemm beda. U tal-kompożizzjoni, ġifieri xina l-ewwel darba li qatt ktibt kanzunetta Tajjeb. kienet għal dan il-festival, ġifieri.